Din al-hewa talil snat as-sema Eknatu al-panina litader litafer If habetna nishti'un habu Alpi matzata Jesu Liberik litfalch keiknin Kebes fina inartam haptek Zom nami ekim hadnin Sem tal-Missir u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. U li jarġajna nġbarna hawn bħala kleru. Nġbarna hawn anki f'din il-ġurnata dedikata għat-talba għas-saċerdoti għal-vokazzjonijiet. Qegħdin hawn miġbura f'dal post partikolari supernatural spot kif kien jgħidu Mikiel biex illum nadurawk, biex illum nfaħruk, biex illum nirringrazzjawk, biex illum inkunu miegħek f'din it-talba marbuta mal-pjan pastorali, mat-tema tal-pjan pastorali. Il-kelma tiegħek. Ikun imbierek u nfaħħar is-Santissimu Sagrament qalb ta' Ġesu ħanina. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek kulli trid int kif is-semma hekk fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost il-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-immin ix-xew fis-sija tal-mewt nagħmel. Glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Sant. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Imbirek u jkun faħħar is-Santissimu Sagrament għal kull ħin u kull mument. qalb ta' Ġesu ħanina. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek kulli trid int kif issemma hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubitna bħalma aħna naħfru lil min ħati għalina
لا تدخلنيش في التجريب استهلسنا بالدنيا. سلم عليك ماريا بالجرازة مملية المليمية كمبيركا أنت في وسط النساء مبارك الفروت تالجوفتيك جسو. قديسة مريم مالت لبارينا بتنبين السوفسية الموتى Gloria al Missiro, lill'Ibben, l-Spiritu Santo. كيف كم البدو الشعو دايم يبقى دايم تدايم. Kun imbirek winfaħħar is-Santismu Sagrament. Qalb ta' Ġesu ħanina. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek kulli tritint kif is-semma jgda fl-art. وبزنت كل يوم أتينا اللوم اغفر لنا ذنوبنا بحال ما احنا نغفر للمنوحات علينا لا تدخلنيش في التجريب استهلسنا بالدنيا. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost il-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالت لبارينا بتنبين السوفسية الموتى. Gloria al-Missieru lill-Ibben u l-Spiritu Santo. كيف كم البدو الشعو دايم يبقى دايم تدايم. آمين. Kun imbirek winfaħħar is-Santismu Sagrament. Qalb ta' Ġesu ħanina. عمل محابتك تكبر. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek kulli tritint kif is-semma jgda fl-art. وبزنت كل يوم أتينا اللوم اغفر لنا ذنوبنا بحال ما احنا نغفر للمنوحات علينا لا تدخلنيش في التجريب. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost il-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالت لبارينا بتنبين السوفسية الموتى. آمين. Gloria al-Missieru lill-Ibben u l-Spiritu Santo. كيف كم البدو الشعو دايم يبقى دايم تدايم. آمين. Ikun imbirek winfaħħar is-Santismu Sagrament. Qalb ta' Ġesu ħanina. عمل محابتك تكبر. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek kulli tritint kif is-semma jgda fl-art. وبزنت كل يوم أتينا اللوم اغفر لنا ذنوبنا بحال ما احنا نغفر للمنوحات علينا لا تدخلنيش في التجريب استهلسنا بالدنيا. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost il-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالت لبارينا بتنبين السوفسية الموتى. آمين. Gloria al-Missier u lill-Ibben u lill-Spiritu Santo. كيف كم البدو الشعو دايم يبقى دايم تدايم. آمين. Kantaw innu Ewkaristiku. Nadurawk Jahob stasema frott limha balis jednin Ali klanj lidlong titniek Inti lena talbnedmin Naduraw Jahob stasema frott limha balis jednin. Natu bidu għal-talba tal-asar u Alla ejjeħlisni. Mulej fit-texenni. Gloria al-Missieru lill-Ibben u lill-Spiritu Santo. كيف كم البدو الشعو دايم ويبقى دايم تدايم. آمين. Alleluja. Bib tasema li ġoħalbek tiftaħna Verġni kolla intom mallaw dejjem verġni tamatana fer tal-ġenna. Ħamima bajda u safja ġilju qalb-lolli tal-ħajja bik miller ir-rimja ħarġet għal-fejqan tal-ġerħa tagħna. Reġġa lura torri qawwi bidil-għadu bedu minna bid-dawl tiegħek u batiti port mixtieq wassalna. Min kulleni ta' erħoġna ġo beda min
fost il-mewġ għalini f'ħilna trimis l-qabel li bridlek rasi serba fiex ta' xwaħdek safja u kont meklusa min kull teba u nifs taħtija. Għamilin li sebku f'kollox li l-Missil l-Kristu ibnek u l-Ispirtu li bil-grazzja ekkim lew ħatmu bħalek. Jien għamiltek dawl għal-ġnus biex is-salvazzjoni tiegħi satru fl-art tasal. O Alla, għati lis-sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil bin is-sultan. Biex jiġġudika l-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq li msejkan tiegħek. Jinżel mill-muntanji slim lill-poplu, tinżel mill-għoljiet il-ġustizzja. U jħares id-dritt tal-imsejknin tal-poplu, isalva l-fqajrin u jrażżan il-min jakkishom. Ħajdum kemm iddum ix-xemx, kemm idum il-qamar minn żmien għal żmien. Jinżel bħax-xita fuq ir-raba maħsud, bħal ħalba xita li saqq l-art bil-għaġġ. Tħaddar fjiemu l-ġustizzja u slim kotran sa ma jintemm il-qamar. Isaltan minn baħar sa baħar u mix-xmara sa truf l-art. Qudiemu jitbaxxew l-edewwa tiegħu, dawk li huma kontrih it-trab jilaqu. Is-slaten ta' Tarsis u tal-Gżejjer jagħtuh ir-rigari, is-slaten ta' Xeba u ta' Saba għotjiet iġibulu. Iqimuh is-slaten kollha, il-ġnus kollha lilu jaqdu. Glorja lill-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Jien għamiltlek dawl għal-ġnus biex salvazzjoni tiegħi satru fl-art tasal. Il-mulej isalva l-fqajrin u jeħlishom mill-moħqrija. Għaxu jeħles lill-fqir li jsejjaħlu u l-imsejken li m'għandux min jgħinu. Iħenna d-dajjef u għal-fqajjar, il-ħajja tal-fqajrin isalva. Jeħlishom mill-qerq u mill-moħqrija, demmhom għażiż quddiem għajnejh. Ħajjejx is-sultan għal-dejjem, jingħata lilu deb ta' Xeba. Ħajjitolbu għalih dejjem u jberkuh il-jum kollu. Ikun kotran il-qam fuq l-art, jora sal-ċaċet tal-għoljiet. Ikun il-frott tiegħu bħal Libanu, iħaddru l-uċuħ bħal ħaxix tar-raba. Ismu jibqa' jissemma għal-dejjem, idum ismu sakemm iddum ix-xemx. Bih jitbirku l-ġnus kollha tal-art, il-popli kollha isejħulu ħieni. Imbirek il-mulej Alla ta' Iżrael li waħdu jagħmel ħwejjeġ tal-għaġeb. Imbirek għal dejjem l-isem imsebbaħ tiegħu, timtela l-art kollha bis-sebħ tiegħu. Amen, amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej isalva l-fqajrin u jeħlishom mill-moħqrija. Ġiet is-salvazzjoni u s-saltna ta' Alla tagħna. Niżżuk ħajr, mulej Alla li tista' kollox, li jint u li kont, tal-li ħadt il-qawwa kbira tiegħek u bdejt is-saltan. Il-ġnus implew bil-korla, imma ġiet il-korla tiegħek wasal iż-żmien li jsir ħaq mill-mejtin.
u jingħata l-ħlas mistħoq lill-qaddejja tiegħek il-profeti. Il-qaddisin u l-dawk li jibżgħu minn ismek kemm iż-żgħar u kemm il-kbar. Issa ġiet is-salvazzjoni u l-qawwa u s-saltna ta' Alla tagħna u s-seta tal-Messija tiegħu. Għax twadda bil-barra dak li jixli l-ħutna li lejl u nar jixlihom quddiem Alla tagħna. U huma ħarġu rebbieħa fuqu bis-saħħa ta' demm il-ħaruf u bis-saħħa tax-xhieda li taw. U xejn m'għożew ħajjithom hekk li ħadu saħansitra l-mewt. Għalhekk ifirħu s-smewiet u intom li tamru fihom. Glorja lill-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ġiet is-salvazzjoni u s-saltna ta' Alla tagħna. Mill-ewwel ittra ta' San Ġwan, Alla u dawl u ma jinfih ebda dlam. Jekk nimxu fid-dawl kif inhu fid-dawl stess, aħna nissieħbu flimkien. Quddiem ta' Ġesu Kristu ibnu inaddafna minn kull. Fl-iskala tat-talb wara l-istazzjo tħejja u l-lezzjo l-qari tiġi il-meditazzjoni. Il-katekizmu tal-Knisja fil-parti tat-talb jitkellem dwar il-meditazzjoni. X'inhi l-meditazzjoni? U jgħid hekk: il-meditazzjoni fuq kollox tfittix riflessjoni fit-talb. L-ispirtu jfittex jifhem il-għaliex u kif tal-ħajja nisranija biex jintrabat u jwieġeb għal dak li l-mulej jitlob. Il-meditazzjoni timpenja il-ħsieb, l-immaġinazzjoni, l-emozzjonijiet u x-xewqat biex tikber il-konvinzjoni tal-fidi, titqanqal il-qalb għall-indiema, tissaħħaħ ir-rieda tal-mixi wara Kristu. Dini tappa preliminari biex wieħed jasal għall-arfien tal-imħabba tal-mulej u għall-għaqda sħiħa ma' Ġesu. Ħafna drabi din il-meditazzjoni tkun mejjuna minn xi ktieb u jissuġġerixxi dan il-katekizmu bħal l-iskrittura, l-Evanġelju b'mod singolari, l-ikoni mqazza, testi liturġiċi tal-ġurnati jew ta' żmien, il-kitbiet tal-missirijiet il-ħajja spiritwali, l-opri ta' spiritwalità, il-kteb il-kbir tal-ħolqien u dak ukoll tal-istorja il-paġna tal-lum ta' Alla. Forsi illum insibu ħafna li jinġibdu lejn il-meditazzjoni, iżda fl-istess waqt nilmħu diversi aspetti komuni fl-interess inizjali għal-meditazzjoni. Uħud iħarsu lejn il-meditazzjoni trascendentali bl-iskop li jiksbu għada ta' paċi interna. Oħrajn iħarsu lejha bħala attenzjoni, dik li ngħidula mindfulness, aktar konxju tal-ħsibijiet tiegħi. Imma jekk inħarsu lejn il-meditazzjoni kristjana din għandha il-karattru tagħha minn suġ fit-tradizzjoni frabta mal-iskrittura. Alla meta jitkellem illi jirrivela lilu nnifsu u r-rivelazzjoni definittiva tiegħu hija l-kelma li saret laħam Ġesu Kristu. Mela l-meditazzjoni biblika mhijiex sempliċement li niffoka fuq innifsi jew li nbattal il-moħħ tiegħi jew li nipprova nikseb għada tranquilla, imma li taħseb tirrifletti fuq il-kliem tal-Iskrittura b'qalb miftuħa, receptive, fil-waqt li tafda fl-Ispirtu Santu li jaħdem fik permezz ta' dawk il-kelmiet. Il-meditazzjoni biblika għandha l-għan li taraf ir-rieda ta' Alla biex tkun tista' twettaqa u tgħixha. Mela timmedita tkun qed taħseb u tirrifletti, u dan huwa differenti minn sempliċement taqra jew tistudja l-Bibja. Li taqra u tistudja l-Bibja u importanti u jgħin għal meditazzjoni biex tifhem aħjar it-tifsira oriġinali ta' xi versi jew frażi. Il-kelma Latina meditari tinkludi wkoll eżerċizzju tirrepeti li twassal għal memorizzazzjoni u l-assimilazzjoni tal-kelma li mhux biss tkun mifhuma fuq livell intellettwali imma mgħixha inkarnata. Nistgħu nqabblu mat-terminoloġija biblika li
il-kelma. Pereżempju Ġeremija jgħid jien sibt kliemek u kiltu u kelmet saritli il-ferħ u lejna ta' qalbi. Eżekjel, u bniedem ħajbilgħu l-istonku tiegħek u jimtela l-ġewwieni tiegħek dan il-ktieb li qed nagħtik jien kiltu u f'ħalqi ħassejt ħelu wasil. Minkejja li il-ministeru li kellem lest tal-profeta kien wieħed ibes imma xorta Eżekjel gost tal-kelma talla. Il-meditazzjoni titlaq mill-qari lettura u tevolvi lejn it-talb u il-kontemplazzjoni. Inħarsu lejn l-eruq bibliċi ta' dan il-kunċett li timmedita. Fl-Antik Testament insibu żewġ kelmiet li huma tradotti timmedita. L-ewwel kelma l-verb ħagah li għandu tifsirijiet bħal ħsejjes, tlissen imma wkoll timmedita. U insibu dawn l-eżempji fil-ktieb ta' Ġoswe. Ma jitbiet qatt il-ktieb ta' dan il-liġi minn fommok u aħseb fuq u lejlu nar biex taraf tagħmel kull ma hu miktub fih u hekk tirnexxi fehmilek u jkollok ir-risq. Imbagħad fis-Salmi l-ewwel wieħed, imma fil-liġi tal-mulej l-għaxqa tiegħu lejlu nar jaħseb fil-liġi tiegħu, tradotta dejjem to meditate, meditation. Salm 63, meta mindud fuq frixi fik niftaħar, naħseb fuqek fis-sariet tal-lejl. Fis-Salm 77, naħseb f'kull ma inta għamilt, nixtar l-emejjel kbar tiegħek. Hemm anke mal dan il-verb in-nomi wkoll li fost l-oħrajn għandhom it-tifsira ta' meditazzjoni biex insemmi xi żewġ eżempji. Fis-Salm 49, fommi jitkellem il-erf u jxandar il-fehmiet ta' qalbi. Fis-Salm 5, mulej għati widen għal klimi, għati kas għatnejt tiegħi. U fis-Salm 17 ħajkunu milquwa qudiemek kliem fommi u ħsieb qalbi. Din il-kelma Ebrajka ħagah li hija tradotta timmedita taħseb timplika xi ħaġa iktar minn riflessjoni silenzjuża bħal titkellem bil-mod li bil-Ingliż ngħidu murmur jew whisper. Hemm kelma oħra fl-Ebrajk sijah illi fost it-tifsiriet li għandha tilmenta tgerger titkellem għandha wkoll li timmedita. U bħala eżempji mis-salmi partikolarment, Salm 77, naħseb f'kull ma inta għamilt, nixtar l-emejjel kbar tiegħek. Is-Salm 117 aktar għandu eżempji. Fuq il-preċetti tiegħek irrid naħseb. Fil-vers 23, fuq il-kmandamenti tiegħek jibqa' jaħseb il-qaddej tiegħek. Vers 27, femni it-triq tal-preċetti tiegħek biex taħseb fuq eġubijietek. U nistgħu nsemmu eżempji oħrajn. Għandu wkoll ma l-erq ta' dan il-verb nomi oħrajn illi anke fost id-diversi tifsiriet hemm anke il-meditazzjoni u insemmu għalmenu eżempji mis-Salm 117. Kemm inħobba l-liġi tiegħek il-jum kollu ħsiebi fija. Jien nifhem aktar milli mal-min tiegħi għax ħsiebi fil-kmandamenti tiegħek. Wieħed jista' ninnotaw illi dawn iż-żewġ verbi fl-Ebrajk sijah it-tieni wieħed li semmejt juri li terġa' tirrepeti fil-moħħ bimħabba. F'kuntrast mal-wieħed li semmejt illi dan it-tieni wieħed għandu qisu l-ħsieb li kemm titkellem tistema' jew fis-silenzju fil-qalb tiegħu. Allura ninnotaw is-supplikant li qiegħed jagħmel din it-talba, speċjalment f'dawn is-salmi, mhux biss hemm il-kliem fil-fom tiegħu, imma wkoll il-ħsibijiet fil-qalb fil-moħħ tiegħu. U jittama li jaqla x-xewqat mhux biss bit-talb li jgħid bix-xoftejn, imma wkoll bil-ħsibijiet li jesprimi. U hemm żewġ ħwejjeġ ewlenin illi qegħdin jidhru fil-ħsieb tas-supplikant. L-ewwel waħda hija u juri li jilqa' rivelazzjoni divina espressa fil-preċetti u l-kmandamenti tal-liġi. Din hi l-fehma imġedda ta' spiss u l-preċetti rridu jibqgħu fil-qalb tal-individwu b'mod kostanti ikunu preżenti f'kull sitwazzjoni li jgħix fiha, kif jgħid fil-ktieb tad-Deuteronomju kapitlu 6. Żomm f'qalbek dan il-kliem u dawn il-kmandamenti li qiegħed nagħtik illum. Tennihom il-wliedek, tkellem fuqhom kemm meta tkun f'darek, meta tkun miexi fit-triq, meta timtet u meta tqum. Il-kelma talla u d-dal tal-liġi tiegħu huma dejjem preżenti fil-meditazzjoni tiegħu.
Meta wieħed jimmedita l-liġi twassal għal ħarsin tagħha bir-riżultat ta' barkiet. Il-bniedem li jimmedita fuq il-liġi ta' Alla huwa mqabbel ma' siġra li tifjorixxi. It-tieni ħaġa fil-ħsieb tiegħu huwa li żamm ħajja fil-memorja l-emejjel ta' qawwa u l-mirakli ta' Alla li tqawwi l-fiduċja f'Alla li jażel lill-poplu tiegħu jirrifletti fuq il-qawwa u l-grazzja tal-ħelsien minn Alla. Meta niġu għat-Testament il-ġdid, dawn il-kelmet li semmejt tradotti mbagħad bil-Grek ma tantx insibuhom wisq fit-Testament il-ġdid jew huma inqas frekwenti. Però xorta nsibu kliem ieħor li jġorr l-idea li taħseb jew tirrifletti fuq xi ħaġa u ħansemmi l-ewwel wieħed logizomai minn logos illi minn barra t-tifsira fil-fatt ngħidu tot kif ukoll li tkun ta' opinjoni jew temmen għandha wkoll tifsira li taħseb dwar tikkonsidra tirrifletti tħalli l-moħħ jaħseb. U San Pawl juża din il-kelma fl-ittra lill-Filippin kapitlu 4 meta jsemmi lista ta' 8 affarijiet ħwejjeġ li n-nisrani għandu jaħseb fuqhom u jgħid hekk. Mill-bqija ħuti, kull ma hu veru, kull ma hu xieraq, kull ma hu ġust, kull ma hu safi, kull ma jistħoqlu mħabba, kull ma jistħoqlu ġieħ, dak li hu virtu u dak li ħaqqu tifħir, fuq dan għandkom taħsbu. Allura San Pawl isejjaħ lill-insara biex jirriflettu ħalli jgħixu skont il-ġraja tas-salvazzjoni, Kristu jkun in-norma għal ħsieb tan-nisrani jew inkella l-eżempju tal-Apostli. Insemmi mbagħad iż-żewġ referenzi għal li nsibu f'Sallu a kapitlu 2 għal Marija li jżomm xi ħaġa f'qalba. Kapitlu 2 wara il-miġja tal-żjara tar-raja. Marija kienet iżżomm jew tosf dawn il-ħwejjeġ kollha taħseb fuqhom f'qalba. U t-tieni wieħed meta sabitu fit-tempju. U ommu kienet iżżomm jew toss il-ħwejjeġ kollha f'qalba. L-er tal-verb huwa l-istess, tereo, imma mbagħad għandhom huwa verb kompost, għandhom prepożizzjoni differenti u allura jagħtihom daqsxejn ta' tifsira differenti. L-ewwel wieħed li nsibu frabta ma' tar-raja sun tereo isfisser iż-żomm fil-memorja huwa iktar intensiv, għandu sens iktar attiv bħal meta wieħed qassies illi jkun qiegħed jieħu ħsieb il-belt u jfisser iktar minn sempliċi żamma u peress li huwa konness mal-verb taħseb illi fil-Grek dak il-verb għandu t-tifsira li tqiegħed il-biċċiet fl-imkien. Imma hawnhekk ifisser taħseb tirrifletti. Il-qalb hija il-post profond tal-emozzjonijiet ukoll tifhem taħseb tirrifletti il-qalb li hija spazju għat-talb u għallaqa ma' Alla. It-tieni verb li insibu f'konness meta sabitu fit-tempju illi bil-prepożizzjoni tiegħu jesprimi żamma attenta, permanenti fil-memorja. Għandu sens iktar passiv u bħal meta wieħed għandu kaxxa b'oġġetti u qed iżomma. Allura Marija żammet il-kliem tar-raja u tabinha f'qalba tara fis-sinifikat tagħhom u taħseb fuqhom. Nifhmu għalhekk li meta aħna nagħmlu meditazzjoni biblika din tinvolvi il-moħħ, il-ħsieb tagħna. Li timmedita fuq il-kliem tal-Alla hija prattika antika u aspett vitali għal relazzjoni ħajja ma' Alla. Għalhekk bħala nies li nemmnu ikun li nagħmlu din il-prattika. Min barra li taqra u tistudja li timmemorizza it-test jgħin ukoll ħafna għal meditazzjoni. Li timmemorizza u timmedita huma differenti. Meta taqra jew tisma' jew timmemorizza xi test fl-iskrittura, dan nistgħu nqabbluh ma li kelli wieħed jiekol fiżikament. Imma meta timmedita int tkun qiegħed bħalli kieku tomod bil-mod l-ikel u hekk tassikura li l-ġisem qed jieħu n-nutrijenti kollha possibbli. Bl-istess mod il-meditazzjoni tagħmel li tirċievi aktar nutrijenti, allura aktar qawwa spiritwali fit-test li tkun qed timmedita. F'meditazzjoni u allura anke f'dik biblika jeħtieġ li jkun hemm qalb miftuħa lejn Alla u lejn il-kelma tiegħu u f'din l-attitudni ta' qalb miftuħa jmistennija il-fidi, fiduċja f'Alla li jkellimna permezz tal-kelma tiegħu ħalli jagħtina dak li neħtieġu. Il-ftuħ tal-qalb lejn Alla jwassalna l-ewwel nett għall-inkoraġġiment tiegħu, għat-twissijiet tiegħu.
meta nimmeditaw il-kelma tal-Alla u npoġġu lilna nfusna f'konfront magħha, nindunaw kemm fil-ħajja tagħna hemm dak li huwa il-barra mir-rieda u t-triqat ta' Alla. Jien bħala nisrani meta imsejjaħ biex naqra u nisma' ħalli napprofondixxi u nimmedita u nagħti sens lil ġrajiet, inkun niddixxerni l-preżenza tal-kelma ta' Alla fid-dinja u fl-istorja u ngħix konformi magħha. U nkun infittex li tkun dejjem fil-meditazzjoni miftuħa għal Alla, ċoe għall-imħabba u komunjoni li hu jispirana immexxija li jkollna l-istess sentimenti li kellu Kristu. Waqt li nkunu naħsbu fuq il-kelma ta' Alla nistaqsu, il-kelma ta' Alla x'tgħidli dwar Alla? Il-kelma ta' Alla x'tgħidli dwar innifsi? Kif il-kelma ta' Alla tista' tbiddel jew titrasforma lil ħajti jew ħsibijieti?
bih jitbirku il-ġnus kollha tal-art. Ifaħru l-kobor tiegħu il-popli kollha. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Il-koll minn saba jiġu mobbija bid-deb u l-inċens. Alleluja. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-Ispirtu tiegħi jifraħ fal-Salvatur tiegħi. Għax is-setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar, għaddisu l-isem tiegħu. Wera l-qawwa ta' trijom xerret il-dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Mela b'kull ġid il-minu bil-ġuħ u l-onja batom il-barra b'xejn. Għal-mawiet il-missirijietna bris Abram u nislu għal-dejjem. Kif kien mil-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-koll nisaba jiġu mobbija b'deb l-inċens. Alleluja. Flimkien maħutna kollha maqudin magħna fit-talb imbirku lill-Alla u ngħidulu: Missier Qaddis, nitolbuk għal dawk li jarfuk bid-dawl tar-raġuni biss. Ħares lejn daw kollha li mhuwiex fil-Knisja u qegħdin ifittxu l-ħelsien tal-bniedem minn kull ma jiddejqu fil-ħajja. Ejn lil dawk li b'qalb sinċira jgħixu skont ir-reliġjon tagħhom. Saffi dejjem il-qalb tal-fidili tiegħek. Uri l-ħnina tiegħek maħutna l-mejtin. Nixtieq iżid xi talba jista' jagħmilha. Ispirati mill-riflessjoni li jagħmel Don Anton Mulej, għatina il-qawwa li narfu il-bżonn li l-kelma tiegħek indaħluha fil-qalb tagħna, fil-moħħ tagħna kif għamlet Marija biex imbagħad tinbidel, titrasforma ruħha f'atteġġjamenti femil. Għal dan nitolbu. Smana nitolbu.
flimkien nitolbu bit-talba li għallimna il-mulej Ġesu. Missirna li Inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubitna, għal ma naħfru lil minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. U Alla, permezz ta' ibnek inti urejt il-ġnus kollha id-dawl tiegħek ta' dejjem. Għamel li aħna l-poplu tiegħek narfu s-sebħ kollu tal-feddejt tagħna u narfuh dejjem iżjed sa ma narawh fid-dawl ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Kantaw innu Ewkaristiku. Nitolbu għas-saċerdoti. O Ġesu, saċerdot etern, żomm is-saċerdoti tiegħek fil-ken tal-qalb tiegħek imqazza fejn ħadd ma jistalihom. Żomm bla deba idejhom ikkonsagrati li kuljum imissu l-ġisem imqaddes tiegħek. Żomm bla ħtija xoftejhom iħammru bid-demm imqaddes tiegħek. Żomm safja u imbeda mill-fruwat tad-dinja lil qalbhom, is-siġillata bil-karattru etern tas-saċerdozju. Għamel li l-imħabba tiegħek tħarishom fit-tnassis u l-mibeda tad-dinja. Bierek u kattar il-ħidma tagħhom u għamel li l-erwieħ li għalihom jaħdmu ikunu lilhom ta' ferħ u ta' faraġġ f'din id-dinja u ta' glorja kbira fis-sema. Amen. Nitolbu għal benefatturi tagħna, għal dawk li għamlunna l-ġid, pero fl-istess ħin nitolbu għal dawk kollha li il-mulej ilaqqana magħhom fil-pastorali tagħna. Issirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikulli trid int kif is-sema hekk da fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubitna, bħal maħna naħfru lil minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denin. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Kantaw. Dal-misteru għarku btejna, ejjew mela naduraw.
surit od ma jispiċċaw bitwemmi ġo qalbna nħossu dak li sensi jaraw lil-missier inroddu liben qalbna kollha tifir lejhom madberik ta' qalbna imħabbitna l-fuq it-tir lill-ispirtu li ġej minnhom ħajru kollox xejn inqas kbir. Amen. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Ħatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix fis-saltana għal dejjem ta' dejjem. Amen. Faħru flimkien il-mulej ngħidu ikun imbirek Alla. Imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu. Imbirka l-qalb imqazza tiegħu. Imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artan. Imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbirka l-Biro Malla Marija Santisma, imbirka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tlug glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giusepp Aruska s-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules Filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos, misericordes oculos, ad nos convertem, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostellem, o clemens, o piam, o
kelma żgħira ta' ringrazzjament lilkom li tiġu hawnhekk biex nitolbu flimkien għalina u għal-ħudna s-saċerdoti. Hekk minkejja li qegħdin ftejt mhux tal-li ma naqtgħux qalbna imma tal-li ninkoraġġixxu iktar irwieħna u nemmnu fil-valur ta' dak li nagħmlu. Il-valur ta' dak li nagħmlu ma jiddependix minn kemm inkunu, imma jiddependi x'jekk mill-valur tal-ħaġa fiha nfisha. Il-kelma li qalilna Dun Anton illum inħossha importanti ħafna, il-meditazzjoni. Jekk tiftakru fl-4 ta' Novembru il-lezzjoni tal-Uffiċċju tal-Qari ta' San Carlo Borromeo jkollha kemm hi ddedikata lill-meditazzjoni kemm importanti li wieħed jieqaf u jirrifletti ftit. Għax inkella riskju jkun ngħid għalija jien illi nsejr sempliċiment microphone, funzjonarju, xi ħadd li jagħmel xi ħaġa u nispiċċaw neżawrixxu rwieħna mhux hekk mhux nagħtu u ma nkunu nieħdu xejn. Il-meditazzjoni kull ma tagħmel kif qalilna tajjeb Dun Antoni li billi ilmu lejlilna fil-providenza tiegħu ħallina liberi u ma spiċċax imċappas ma' wiċċna l-ħin kollu b'tali mod li ma nistgħux neħilsu minnu ninnegawh il-mulej mhux qiegħed hekk f'ħajjitna. Allura rridu kontinwament aħna niddeċidu li nikkonnettjaw miegħu li nifhmu s-sinifikat ta' dak li jiġri tas-sentimenti tagħna, tal-ħsibijiet tagħna, tal-ġrajiet ta' madwarna, tad-deċiżjonijiet tagħna. U dan isir permezz tal-meditazzjoni. Jiena naħseb illi fost l-stages kollha tal-Lexio Divina, il-meditazzjoni l-iktar waħda li taqbel mal-persuna tagħna aħna s-saċerdoti għax nirriskjaw li nkunu sempliċement funzjonari, sempliċement persuni li jirrepetu dak li jisimgħu, dak li jgħidulna nagħmlu, ma tkun xi ħaġa ħirġa minn ġol qalb tagħna, ma tkun xi ħaġa tagħna. Il-mulejja tina li insibu ħin kuljum imqarftejt, imma kuljum biex nikkonnettjaw ħajjitna kif inhi fil-fatt biex nindunaw li hekk konnessa nippruvaw b'moħħna u bl-emozzjonijiet tagħna narfu r-rabtiet li hemm bejn il-ġrajja tagħna, l-istorja tagħna u l-pjan tiegħu. Grazzi u l-lejla tajba l kulħadd.